Law konna bdejna biex rajna xi lezzjonijiet mill-istorja tal-Knisja. Illum se nitkellmu dwar lezzjonijiet pożittivi, lezzjonijiet li aktar u aktar għandhom iqawwulna qalbna. Ħankun selettiv għaliex taqbad hemm ħafna x'nistgħu nitgħallmu mill-istorja tal-Knisja bħalma Alla tagħna t-Testament il-Qadim li hija history. Għanna l-istorja tal-poplu antik tal-Alla li appuntu Alla jridna nitalmu minn dik l-istorja. Tajjeb, nitalmu minn l-antenati tagħna il-mod kif huma jikkomportaw irwieħhom f'din id-dinja antagonista għalina. U nasibina l-ewwel lezzjoni li tinsemmi tispikka sabiħ ħafna, speċjalment fl-ewwel 300 sena tal-istorja tal-Knisja, tajjeb, aħna nafuha bħala il-Knisja tal-Martri. Il-Knisja tal-Martri, fejn l-Imper Ruman kien għal-inqas 10 darbiet uffiċjalment rid jaqret il-Knisja, rid jaqret il-fidi Kristjana minn fuq l-art. Wara persekuzzjoni biqtil, b'mod salvaġġ, dawn in-nies pagani pruvaw iċaħduna mill-kelma t'Alla, jaħduha jaħarquha. Kien żmien kiefer, però żmien mimli barka wkoll. Għaliex hemmhekk naraw ispirazzjoni kbira minn nies bħalma kienu Polikarpu, dak ir-raġel xwejjaħ illi ħaduh fl-anfiteatru u il-kmandant Ruman prova jipperswadih biex jiċħad il-fidi tiegħu, sempliċement jaħraq ftit inċens quddiem l-istrata ta' ċesi u jħelsuh. U Polikarpu jwieġbu jgħidlu 84 sena inni naqdi lil Sidi Ġesu u qatt ma fallini b'xejn. Kif issa tippretendi li niġħdu? Tajjeb, Polikarpu miet martri ta' raġel xih li kien, però wkoll perpetwa f'Kartaġni ma' sħaba Felicitas u Fortunatus u Secundus u oħrajn illi letteralment tefawhom quddiem bestji selvaġġi sabiex il-poplu pagan miġbur fl-anfiteatru bħal hemm il-Kolosseo f'Ruma jagħmlu divertita billi jaraw it-tixrid ta' demm. Dawn żammew sħaq perpetwa kienet għadha tfajla miż-żewġa iva, kellha tarbija ta' twelid meta mietet, sinjura, kienet bint innobli, però naraw li kienet lesta illi tħallas għal fidi tagħha. Kienet persważa minn dak li temmen u allura dawn in-nies juruna li hawnhekk m'għandniex belt li tibqa'. Ma qegħdin nistennew waħda li għad trid tiġi. Bħalma għamlu il-patriarki fl-antik, Abraham, Iżak, Ġakob, li dawn raw il-belt t'Alla mill-bogħod, ħadnu l-wedi tiegħu u żammewhom u stqarrew li kienu pellegrini fuq l-art. Hawnhekk m'għandniex imperu. Ma nistgħux inniżlu l-eruq hawnhekk. Dawn il-martri tajjeb magħhom nistgħu nsemmu Agata, Laurentius, Ignazju, lista twila ta' nies illi għandna l-kronaka tagħhom ta' nies illi fedelment baqgħu imqar illi ħallsu bid-demm, skont kif jgħidilna fir-Rivelazzjoni 12 ukoll. Illi dawn lix-xitan l-avversarju elbuh bid-demm tal-ħaruf. Il-fiduċja tagħhom kienet fis-sakrifiċċju ta' Kristu. U bil-kelma tat-testimonjanza tagħhom. U ma ħabbewx ħajjithom imqar sal-mewt. Din hija aspirazzjoni kbira għalina x'vera llum li sirna pjuttost isna biċċa ħaġina u nħallu lin-nies jagħmlu bina li jridu. Min jaf kieku l-mulej testjana hekk? Kemm inkunu kapaċi illi aħna nżommu sħiħ. Din l-istorja kommoventi, meta taqra fuq dawn nies, ħafna minnhom nies sempliċi, ħafna nies li ma kellhomx skola kbira, però kellhom dik il-fedeltà kbira li għalina sservi ta' ispirazzjoni kbira. L-istess bħalma għamel Mosè fl-aħħar mill-aħħar, għaliex l-istorja ta' Alla kif hu ġibet lejh l-niesu. Narawha kull darba tirrepeti ruħha u għalhekk għandna nistudjaw l-istorja tal-Knisja. Tajjeb għaliex dawk l-avvenimenti jistgħu faċilment jiġru lilna. Mosè meta kiber irrifjuta li jkun imsejjaħ bint Farun
Iġi għawek għamil l-ewwel ħmerija ta' ħajtu illi flok ma kellu ċans li anke jilħaq il-farawni ta' dakinhar irrifjuta milli jibqa' jassoċja ruħu bħala bint farun, ħatar jew għażel ipprefera aktarx li jkun immaltrattat mal-poplu talla milli kollu tgawdija transitorja ta' dnub. Assoċja ruħu ma' poplu li kien ma'kus, kien il-sir jaqdil ħadd ieħor, però għaraf illi Alla kien iħobb lil dawk in-nies u assoċja u ma staħax jassoċja ruħu magħhom. Ikkonsidra l-għajb tal-Kristu bħala għana ikbar mit-teżor tal-Eġittu. U l-Eġittu kien l-iktar pajjiż sinjur tad-dinja, definitivament dakinhar. Mose għamel il-kalkolu tiegħu u qal teżor tal-Eġittu nista' ngawdihom għal ftit żmien. Imma il-Kristu ħangawdiha għall-eternità. U allura ħatar li l-għajb ta' Kristu bħala il-preferenza tiegħu. Għaliex għax kien qed iħares il-premju bħalma għamlu dawn il-martri tal-ewwel 300 sena kien hemm oħrajn ovvjament. Kienu qegħdin ħarsu l-premju. Bħalma Pawlu għawek jgħidilna fl-ittra tiegħu illi minn issa l-qudiem hemm merfuqa li għall-kuruna tal-ġustizzja lil mulej premja mhux biss lili, imma dawk kollha li ħabbew id-dera tiegħu. Għalhekk Ġesu jgħidilna illi rridu noddu n-nefqa bħala Kristjani rridu nikkalkulaw x'qed jiswielna. X'qed tiswielna l-fidi tagħna fl-aħħar mill-aħħar. Dawn in-nies ħallsu b'ħajjithom stess u kienu kuntenti li jħallsu. Għaliex? Għax għarfu li hawnhekk għaddejjin minn hawnhekk. Għaddejjin il-ċittadinanza tagħna hija proprjament fis-smewwiet. Għalhekk bil-fidi Mose wkoll ħalla l-Eġittu warajh bla ma beża mill-għadar tas-sultan għax issapporta. Issapporta bħalli kieku qed jara lill-inviżibbli. Bħalli kieku qed jara lil Alla li fin-natura tiegħu huwa inviżibbli ma jidhirx. U dik hija l-fidi. Illi tagħtina l-assigurazzjoni dwar il-ħwejjeġ ma jidhrux, dwar Alla, dwar l-infern, il-ġenna, il-ġudizzju finali, affarijiet li ma jidhrux. Realtajiet però li huma verissimi. U dik il-fidi tpoġġina f'kuntatt mar-realtà tal-Alla. F'kuntatt illi fil-ħin tal-prova dak il-kuntatt jidher li huwa ġenwin. Hemm storja oħra, lezzjoni oħra illi faċilment naraw. Matul l-istorja, speċjalment fi żmien is-Santi Padri, jiġifieri mindu mietu l-Apostli, tmiem l-ewwel seklu, sa tmiem il-sitt seklu, tajjeb dak nafuh bħala iż-żmien tas-Santi Padri. Kien hemm ħafna skulari li kitbu għandna l-kitbiet antiki tagħhom tajjeb u wkoll fi żmien ir-Riforma. Fi żmien is-seklu 16 hemmhekk għandna lezzjoni importantissima. Il-verità ta' Alla hija denja li niġġieldu għalija. Mhux niġġieldu bil-pon, mhux niġġieldu billi inweġġaw il-xulxin, imma il-verità ta' Alla rridu nżommuha sħiħ. L-Apostlu Pawlu meta tala Ġerusalemm biex jiddibatti kwistjoni kellhom dakinhar qal dan minnieh biex il-verità tal-Evanġelju tibqa' magħkom. Il-Vanġelu huwa sine qua non, ma nistgħux ninnegozjawh. Ma nistgħux nilagħbu bih. Fl-Evanġelju hemm it-tama eterna tagħna. U allura dawn is-Santi Padri ikkumbattew, iġġieldu kontra ereżiji, kixfuhom bħala ereżiji. L-istess għamlu wkoll il-Reformisti, Luteru, Calvinu, Knox, Zwingli, Bullinger, u ruxmata ta' nies oħra illi kienu jemnu veritas vincit omnia. Il-verità tirbaħ dejjem. Il-verità jistgħu jikkalpestawha, jixħtula t-tajn, jgħajruha, ifiruha, jippruva il-verità tirbaħ dejjem. Għax hija l-verità tal-Alla. U għalkemm aħna nistgħu naħsbu li
we are in a losing battle, far from it. Le. Jekk aħna kapaċi li niefu fuq sajna, nkunu b'fedeltà lesti illi niġġieldu għal verità mogħtija lil qaddisin darba dejjem. Mhux hekk qalilna l-Apostlu Ġuda fil-bidu tal-ittra tiegħu meta ra illi kien hemm tant u tant tagħlim fals fi żmienu, fi żmien l-Apostli. Għal jiena xtaqt nikbilkom teżi dwar is-salvazzjoni, għal ma jkolli nwissikom dwar dan il-periklu li ninsabu fih. U għalhekk qalilhom maħbubin. Għalkemm ħabbrik qatih ħalli nikbilkom dwar is-salvazzjoni komuni tagħna, kien neċessarju illi nikdbilkom biex nappellalkom. Ħalli tikkontendu għal fidi, xi tikkontendi, tiġġieled bl-argumenti, tiġġieled bl-iskrittura quddiemek, tiġġieled billi turi lil ħaddieħor li għandu żball. Tikkontendu għal fidi kommessa jew mogħtija lil qaddisin darba għal dejjem. Ġuda kien jemmen illi il-verità talla tinsab f'dan il-ktieb. Xejn aktar u xejn iżjed. Ma tinbidilx hija mogħtija darba għal dejjem. Għalhekk nemmnu aħna sola Skriptura. U kwalunkwe ħaġa li ma tistax tiddefendiha mill-Iskrittura, dik iridu nikxfuha bħala falsa. Riformisti jekk għamlu, is-Santi Padri wkoll pruvaw jagħmlu l-istess ħaġa. Pawlu lil Timotju jgħidlu is-sara it-taqbida it-tajba tal-fidi. Hija taqbida tajba, ħafna gwerra li siru fid-dinja mhumiex tajbin. Huma frott ta' ambizzjoni, ta' pika, ta' mibeda. Ma din it-taqbida li Alla ngaġġana fija hija taqbida tajba. Hija taqbida favur il-ġustizzja. Favur is-sewwa. Is-sara t-taqbida tajba tal-fidi aqbad il-ħajja eterna li għalija kont imsejjaħ. Forsi tiltaqa' ma' Kristjan li jgħidok għandi l-ħajja ta' dejjem. Imma speċi kemm hija għażiża għalik? X'differenza qed tagħmilek billi qed tgħid li għandek il-ħajja eterna? Jew billi tikkwota l-ewwel ta' Ġwanni li qed nikbilkom dan li temnu fl-isem tal-event talla biex tkunu taf li għandkom ħajja ta' dejjem. Imma hija għażiża għalik il-ħajja eterna li Alla tat bħala għotja tal-grazzja tiegħu. Aqbad il-ħajja eterna li għalek kont imsejjaħ u stqarrejt l-istqarrija tajba fil-preżenza ta' ħafna xhieda. Ta' bilħaq Alla ma tagħniex spiritu ta' timidità, ta' biża', illi nkunu ngħixi li ningħalqu fina nfusna, illi nibżgħu nitkellmu. Jeħtieġ li bħalma għamlu r-riformisti bħalma għamlu s-Santi Padri nattakkaw kwalunkwe gidba, kwalunkwe falsità, kwalunkwe ħaġa li mhix konformi mal-Iskrittura. Alla ma tagħni spiritu ta' timidità, ma spiritu ta' qawwa, ta' rażna u ta' mħabba ukoll meta qed nagħmlu hekk lin-nies qegħdin nurhom l-ikbar mħabba. L-biegħ smajt kumment illi ma ġobni xejn. U mhux aħjar illi l-imħabba hija iva dik nafuha, konvinti minnha, konvinti u ma nixbax imma dakinhar ridna niddiskutu xi ħaġa illi m'hemmx qbil fuqha. Ħalluna niddiskutuha, ħalluna niddibattuha. L-Apostlu Pawlu imqamet kien fil-ħabs jikteb l-Efesini jgħidilhom itolbu għalija biex Alla jiftaħ li bieb ta' opportunità sabiex nitkellem mingħajr biża' jew bil-konfidenza kollha ħalli narra fil-misterju tal-Kristu li minħabba fih jiena nisab marbut bil-ktajja. Dawn nies kienu lesti li jħallsu prezz u ġvera għal-fidi tagħhom, kienet għażiża, kienet kollox għalihom. Pawlu qal jiena soffrejt it-telfa ta' kull ħaġa biex nirbaħ il-Kristu u ninsab fih, biex ikolli il-valur inestimibbli ta' Kristu. U meta nidu qudiem Alla nidher bil-ġustizzja mlibbes bil-perfezzjoni tiegħu. U allura kienu lesti li ħalsu il-prezz u jiġġieldu għavolja jkun mibgħuda mid-dinja. Il-Knisja jeħtieġ allura tkun difiża minn dottrina falsa. Illum kollox jgħaddi. Qegħdin ngħixu fi żmien mwier, fi żmien ikraħ.
Jista' jkun li minn dejjem kien hekk, ġifieri, ma konniex ngħixu 500 sena dejjem kien hemm il-problemi fid-dinja tagħna. Imma llum da il-pluralizmu illi int tajjeb, jiena tajjeb, però nemmnu totalment differenti minn xulxin. Nikkontradixxu l-xulxin f'kull punt u tiġi tgħidli li jiena għandi raġun u inti wkoll għandek raġun. Għamil x'sens jagħmel dan? X'assurdità hija din? Illi maħniex kapaċi niddefendu il-verità tagħna. Imma ħalluha kalpestata. Inniswa fuq il-livell tal-gidba tax-xitan. Bħala Knisja rridu niddefendu il-verità tagħna. Mill-eretiċi, mill-apostati, mill-profeti foloz, bażikament mill-ispirtu tal-Antikrist. L-ispirtu tax-xitan illi qiegħed jipprova jami lin-nies sabiex ma jarawx il-verità. Mill-istorja tagħmu għandna l-Irenew fis-seklu 2 illi jikteb kotba bħala Adversus Haireses kontra l-erezija. U kemm kiteb kontra lista twila ta' erezijiet. Għadda fis-seklu 2. Ktieb famuż tiegħu. Atanasju għamel l-istess meta kiteb kontra Arius. Meta Arius prova jibellaħħa lin-nies li Ġesu huwa maħluq, huwa sempliċement maħluq. Kellu bidu. Dak naċċettaw dik tlifna s-salvazzjoni kollha tagħna. Min ħajsalvana? Sempliċi bniedem bħalna, tajjeb kemm hu tajjeb. Meta l-Bibja tara fil-li Alla waħdu għas-Salvatur tagħna. Mhux vera. Mela għandna Atanasju kontra Arius, għandna l-Wistin, meta kiteb kontra Pelagju. Il-Pelagju qal bniedem fl-aħħar mill-aħħar tajjeb. Għandu bżonn ta' xejn inkoraġġiment, kapaċi jobdi l-kmandamenti kollha tagħlla. U jsalva bil-kmandamenti kollha tagħlla. Ġesu ħallilna eżempju. Għami meta mitfuq sal bħallilna eżempju biex ta' dedikazzjoni. Ta' x'talimu. Wistin kiteb mhux wieħed, ktieb wieħed imma 2-3 kontra Pelagju, kontra Faustu l-Manikew. Kull ferra li hemm l-iżbalji, Wistin indirizza mar fuq il-front tal-battalja u indirizza dik il-kustjoni. Ma ħrabx minna. In-nies id-dinja ħatajdilna li aħna kustenjużi, ħatajdilna li aħna ġellieda, ħatajdilna aħna qegħdin nfittxu l-kontroversja. Le, jien ma ħobbx niġġieled. Jien ħobb inkun raġel taslien. Il-kulħadd jħodd li bidejja. Imma hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar salvazzjoni eterna. U aħjar il-ġrieħi ta' ħabib mill-bews tal-għadu. Iftakruha dik l-aħwa. Dawn in-nies għalmuwilna b'mod konvinċenti. Għalhekk Pawlu lil Titu jgħidlu li għandu jkun imqabbat mal-kelma fidila skont it-tagħlim. Skont it-tagħlim apostoliku sabiex inti tkun kapaċi kemm teżorta bid-dottrina korretta, kemm tqawwi lil-ħutek, tqawwihom fil-fidi, imma wkoll tikkonfuti il-dawk li kontradixxu. Tikkonfuthom ġifieri turi kemm għandhom żball. Turi l-ħtija tagħhom. Importanti, ma jistgħu jkunu biss pożittivi. Imma anke nikxfu l-għawar, l-żball ta' ħaddieħor. Il-Knisja l-aħwa naraw matul is-swa tagħha fl-aħjar perjodi tagħha illi kienet konvinta illi ingħatala mis-sema rimedju għad-dinja illi hija diżastru spiritwalment. Il-Knisja ingħatala r-rimedju. Ingħatala l-Evanġelju sabiex ixxandru l-ħaddieħor. U allura dawn in-nies la stħaw la kienu riservati u lanqas waqgħu f'relattivizmu, qatt ma waqgħu f'dik it-tip ta' raġunar li inti jista' jkun għandek raġun u titla' fuq il-muntanja bil-mod tiegħek. U jiena wkoll għandi raġun u nitla' fuq il-muntanja bil-mod tiegħi. U speċi b'xi mod ieħor niltaqgħu fuq l-quċċata u nieħdu bidej xulxin. Użajna żewġ metodi differenti, 3, 4, 5, pluralizmu, kulħadd għandu tiegħu, kulħadd tajjeb. Meta l-Apostlu Pietru qal m'hemm ebda isem ieħor modi taħt is-sema li bih jeħtieġ inkunu salvati ħlief dak
ta' Kristu Ġesu. Jiena ngħid aħjar kollok isem wieħed li huwa validu u li huwa effettiv milli jkollok miljun isem illi kollha jiddiżappuntawk. Mhux hekk? Alla tagħna metodu wieħed permezz ta' Kristu għaw li jgħid hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. U dawn il-Kristjani, speċjalment fl-era bikrija, naraw li kienu konvinti. Kienu konvinti. U din il-verità ma kienu lesti li ċeduha jew ipartuha ma xejn aktar, xejn aktar. L-istorja infatti tixed għal qawwa soprannaturali tal-Vanġelu. Bir-raġun Pawlu jgħid li l-Vanġelu għal qawwa tal-Alla mhix qawwa psikoloġika, meta mhux ġej xi ħadd karizmatiku u se jinfluwenzak u forsi jfeqek minn xi emigrani jew xi ħaġa. L-Evanġelu għal qawwa ta' Alla għas-salvazzjoni ta' kull min jemmen, tal-Lut, tal-Grigu wkoll, fih tidher il-qawwa ta' Alla. U din għajnija. Nistgħu ħarsu lura naraw kemm ta' bilħaq il-Vanġelu trasforma nies, trasforma lil Sawl ta' Tarsu minn bniedem gburi, minn bniedem momi, fanatiku, għal bniedem manswed, bniedem ħelu, bniedem jaf iħobb, bniedem illi iva kapaċi wkoll jgħaddi fedelment il-verità tal-Alla l ħaddieħor. Ittrasforma eluf kbar, miljuni ta' nies il-Vanġelu matul iż-żminijiet. Soċjetajiet sħaħ. L-Ewropa kienet pagana, kienet kontinent kiefer. Fejn hemm is-salvaġiżmu. Il-Vanġelu trasforma il-kontinent Ewropew. U qiegħed jitrasforma kontinenti oħra llum minn paganiżmu, minn skjavitu, minn immoralità, minn abbuż, minn tortura. Kefrija biex ġabna ngħixu f'ċiviltà illi fija ordni. U dawn in-nies li llum jgħidulek għax jiena satew u jiena m'għandi bżonn l-Alla, qegħdin igawdu mill-frott tal-Vanġelu minna ma jindunaw. Qegħdin igawdu minn kultura nisranija illi era ġejja mill-qedem mhux ġibhom jgħixu fi żmien l-Imperu Roman. Dawk il-kefrijiet. Illi titwieled tarbija m'għandix bżonna, mur armija l-kampanja. Armija l-kampanja. Jew nies jingħarfu lil bejjem, jew għandek skjaf, m'għandekx tanbih, toqtlu kif trid inti. Il-Vanġelu huwa ddepożitat lilna sabiex bih nibdlu lid-dinja. Jridu nibdew billi nibdlu lit-tali. U lit-talija. Għandi ħabib, għandi kollega, hekk taħdem il-biċċa xogħol. Individwalment, Ġesu urina, tkellem mas-Samaritana, tkellem ma' Nikodemu, tkellem ma' diversi nies b'mod individwali. B'mod individwali. Għalhekk l-Apostlu Pawlu jgħidlu l-Timotju wkoll jgħidlu ħares, assess dak id-depożitu sabiħ tal-verità mod lilek permezz tal-Ispiritu Santu illi jgħammar ġewwa fina. Inkomplu u nsibu aktar lezzjonijiet li tallimna l-iswa tal-Knisja. Di sabiħa. Rajtu fil-preżentazzjoni bl-slides kemm ġew introdotti ereżiji u tagħlim fals u x'vera illi titkaxkex, l-iżbalji gravi li kienu qegħdin malma u frattant hija xi ħaġa ċertissima di illi Alla salva lill-maħturin tiegħu. Anke fl-ar żminijiet fenna għax jiena kultant taqra s-sota tal-Knisja fil-Medjuevi tgħid fejn huma l-insara? Fejn huma ħuti? Nistgħu nassiguraw ruhkom li bħalma Elija ħaseb fi żmienu li kien baqa' waħdu mulej kissru l-altar tiegħek u issa qegħdin ifittxu l-ħajti, qatlu l-profeti tiegħek u Alla kellu jikkonfortaħ lill-profeta tiegħu. Għallu tibżax, għallu jiena rriservajt għal nifsi 7,000 illi ma lwewx l-irkoppa quddiem l-istatwa ta' Baal. Alla dejjem għandu, forsi minoranza iva, ma dejjem għandu nies li huma fidili lejh.
Forsi ma nafux eżattament fejn kienu. Nasib jiena jekk għandna mużew ta' eroj tal-fidi fejn jinsab fil-Bibja, ejja tafu għadin. Lut 11 għandna kapitlu dedikat sabiex nisperaw ruħna minn dawn nies li bil-fidi għamlu konkwisti kbar. Bil-fidi oġbu l-Alla. U jibda jsemmina l-Label, Henok, Noe, Abram, Isaac, Jacob, Sara, David, il-profeti, Ġafte, Gideon, Sansun, lista interminabli ta' nies li imbagħad immorru fit-Testament il-Qadim u naqraw l-istorja tagħhom fakta fit-tul u naraw kif dawn in-nies oġbu l-Alla bil-fidi tagħhom. Però tafu kif jispiċċa il-kapitlu? Jirreferi għal nies anonimi, nies li qasbis nafu x'isimhom, qas nafu min kienu, jgħidilna illi wara li dawn nies għamlu konkwisti kbar tagħhom, Mose, illi qasam il-Baħar l-Aħmar, Giuseppi, vera, imbagħad jibda jsemmi oħrajn xi nisa ħadu l-mejtin tagħhom mill-ġdid għalaj, oħrajn hawn tibda jaqleb il-folja issa. Oħrajn qatluhom bid-daqqiet u ma rridux il-ħelsien biex jaqilgħu hawn min aħjar. Oħrajn kellhom it-tiġrib ta' żebblieħ kiefer, ta' swat iva, ta' ktajjen ukoll, ta' ħabs, kienu mħaġrin, imħanxrin min-nofs, imġarbin, maqtulin bis-sejf, iġġerrew lebsin ġlub tan-naġ tal-mos fil-bżonn imniktin maħqurin huma li ma kunux jixirqu lid-dinja, jiġġerrew fid-deserti, fuq il-muntanji, fl-għerien, fil-grotti tal-art. Min huma dawn in-nies? Hemm kienu Alla jaf bihom huma jeżies għalih. Niftakar darba qrajt kif fil-fada miċ-ċelel tal-Inkwiżizzjoni sabu imħarbex mal-ħajt. Skrizzjoni ta' wieħed ħabsi li kwasa biex imut. Mulej kaċċewnu mill-Knisja tagħhom, però ma jistgħux ikaċċuni mill-Knisja tiegħek. Minnu li kitibha? Ma nafux. Jien naħseb jien għandu post prominenti ħafna fil-ġenna. Ħadd ma għallu prosit, ħadd ma tattablu fuq spallejh. Dawn in-nies li jiena ċert li matul il-Medjuevu nistgħu nsemmu l-Valdiżi, nistgħu nsemmu l-Albiġiżi, nistgħu nsemmu l-Petroprussjani, Pawlisti, hemm ħafna gruppi żgħar, pockets, illi kważi qas nafu eżattament x'kienu jemmnu. Alla jafhom. U kienu lesti wkoll iva li jkunu fidili. Il-ġraja tal-Knisja allura tipprovdina inkoraġġiment kbir ġvera. Inkoraġġiment. Avolja kultant iħossuna weħidna. Ħun pajjiżna. Numru żgħir. Inutli noqogħdu ngħidu u nippruvaw ninġemgħu flimkien biex elu. Le, ma nxelu f'bal, le. Qasmijiet kważi. U kultant iħossuna weħidna. U kultant tajb li tkun mal-maġġoranza vera, kemm fil-Parlament kif ukoll b'nadi oħra. Mal-maġġoranza li tintilef fil-folla li tkun tħossok wieħed minn ħafna aktarx mill wieħed waħdek. Frattant Pawlu kien waħdu. Il-famuż apostolu tal-Ġentili illi għamel tant apostolat qawwi spiċċa biex fl-aħħar ta' ħajtu jgħid Luqa waħdu jinsab miegħi. L-oħrajn tal-quni dejjem stelaqni għax ħabb id-dinja. Kulħadd tabbandon dert fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma ġie jissapportjani. L-Apostolu Pawlu. Allora x'nippretendu mbagħad aktar tard minn Atanasju, il-famuż proverbju fi żmien Atanasju li ddefenda bil-qawwa kollha d-divinità ta' Kristu. U wera li Kristu huwa ugwali mal-Missier, ugwali mal-Ispiritu Santu, Alla wieħed fit-Trinità. U ma rridx ċedija għala wielu Atanasius kontra mundum. Atanasju kontra d-dinja. Isa Knisja siktet, beżet. Isu Arius dan l-eretiku
saħħar il-kulħadd bit-tagħlim tiegħu. Frattant Atanasju kien lest illi anke jekk ikun kontra d-dinja kollha ikompli jiddefendi l-verità. Atanasius contra mundum. Nistgħu nsemmu l-Gottschalk, nistgħu nsemmu Peter Valdo fi Franza. Il-Hus, Wycliffe. ċertament dawn nisħassew waħedhom. Savonarola. Il-Pat Twajjeb Dumnikan, il-differenza priedka kontra l-immoralità, priedka kontra l-ħażen, priedka kontra l-frua u l-immoralità tal-papat. Sakemm ħarquh. Sakemm ħalqulu ħalqu. Luteru, meta kien sejjer biex jidher qudiem id-dieta ta' Worms ħalli jiddefendi l-Vanġelu talla. U għalulu ħajoqtluk, ħajsibulek tarfek. Luteru u sejjer fil-wagon lejn Worms għalilhom anke jekk insib demonji daqs kemm hemm madum fuq il-bjut tad-djar kollha ta' Worms. Jiena xorta waħda ngur. Kien waħdu. Ma kien kapaċi jgħid hawn ninsab jien u hekk Alla jgħinni. Sbar! Nies li ma staħawx. Ħassew waħedhom iva kultant William Carey. Mbagħad aktar tard li rrid imur l-Indja biex ixanda l-Evanġel jiftaħ il-bibien tal-missjonijiet għad-dinja. Mhux għall-Ewropa biss, għad-dinja. Min kellu favorih? Der qudiem il-Kumitat tal-Missjonijiet, wieħed minnhom qallu Żażu, poġġi bil-qiegħda, jekk Alla jrid isalva l-pagani, kapaċi jsalvhom minn għajrek. X'bad tħossokx waħdek? X'ħadd ma Frattant dawn in-nies jibqgħu għalina ispirazzjoni kbira u x'vera. Ispirazzjoni kbira. Imma xi ngħidu mbagħad ukoll illi inħarsu lejn 2000 sena ta' storja u naraw illi Alla omnipotenti kapaċi jibgħat stejqien, revival. Il-Knisja kapaċi jagħtiha spinta l qudiem. Jerġa' jonfoħ nifs ta' ħajja fil-Knisja tiegħu. Għamilha fil-Bikri, għamilha fi żmien Wistin, fi żmien Claudius ta' Turin, fi żmien Gottschalk, Anselmu, Arnaldo ta' Brescia, forsi xut minnhom ma smajtux bihom dawn fil-Medjuevu, Pietro Valdo, il-Valdizu wkoll Wycliffe, Luteru. Stay in. Revival. Il-Knisja issipposta. Issiperuha. U taġixxi bħalma jitassew. Mhux li tiddeverti lid-dinja, mhux li tagħmel show lid-dinja. U tipprova tiġbidhom bil-gimmicks. Imma li twettaq il-missjoni tagħha, ix-xandar il-Vanġelu. U allura jiena ikoll nisqar magħkom regolarment nitlob għal stay in f'Malta. Sabiex il-Vanġelu jgħaddi l-qoddim u jkun magnifikat fostna fil-Knisja tagħna. Imma wkoll li jinfresh li l-Knisja Kristu tkun multiplikata f'pajjiżna. U nsibna qed nitlob ħafna drabi jkolli nibda rrieq. U ngħid nafx qed nitlob jiena, naf għax qed nitlob. Qed nitlob għat-trabil. Qed nitlob biex il-mulej jgħidli mela jekk forsi bdejt xammara iżjed għax ġej iżjed xogħol, iżjed impenn għalik u għalutek. Irridu nkunu qalbina jekk aħna rridu nitlu sħab ma' Alla, Pawlu sejħilna ħaddiema flimkien ma' Alla. Jekk nitolbu għal sej Alla kapaċi jibatu. Imma jibatu permezz ta' reċipjenti notfa. Mhux nies li ħsibna biex ninnamraw mad-dinja u mal-passjonijiet mid-dimba tagħha. Ma' nies li jkunu ħajjithom ruħhom u ġissemhom imqiegħda fuq l-artal kif kantajna dalgħodu. Mhux vera. Alla kapaċi jibgħat stejqien. U kull stejqien naraw kull stejqien li ġara fil-Knisja jitwielet u jiżviluppa bl-introduzzjoni mill-ġdid tal-Bibbja mqazza. Il-Bibbja mqazza terġa' tieħu l-ewwel post. X'ikun ġara, il-Bibbja tkun twarbet, tkun ingħalet, tkun intessiet.
Araw x'ġara fl-istejqien fi żmien Eżdra u Nehemija. Nehemija mar Ġerusalem, bnew swar ta' Ġerusalem imbagħad x'għamlu. Laqqaħħom in-nies fil-pjazza l-kbira, sejjaħ lill-Eżra il-qassis sabiex iġib il-ktieb tal-liġi ta' Mosè u qraw minnu għal nofs ta' nhar sħiħ. Ara ma taħsbux li ż-żewġ qarijiet li nagħmlu huma twal. Nofs ta' nhar sħiħ jaqraw u jfissru, araw kif jiġri l-istejqien, ir-revival, kif jiġri. L-iskrittura miġjuba, miftuħa, spjegata, mifhuma u n-nies lesti li jirreaġixxu għalija. In-nies bkew dakinhar, mur aqra f'Nehemija 8, revival qawwi. In-nies bkew u Nehemija għalilhom tibkux illum huwa jum ta' ċelebrazzjoni. Morru dar, ibagħtu isma' tajka lil xulxin. Il għaliex il-ferħ tal-mulej u għal-qawwa tagħkom. Meta aħna nitalmu nitaxqu f'Alla u ingawduh kull sija u kull mument. Tgħidlix għax fid-deffa tax-xogħol x'tintilef fid-deffa tax-xogħol. U tinsa minn inti ġifieri? Tinsa ta' minn int? L-ar traċedja. Illi tant insiru biżla li ninsew minn aħna. U nibdew nġibu ruħna bħal ħadd ieħor. Fi żmien Nehemija kien hemm dar revival, fi żmien Ħeżekija, Ġosija, morru u araw x'kapaċi jagħmel Alla. Meta l-kelma tiegħu tkun magħrufa. U għalhekk ir-riforma protestanta waħda mir-raġunijiet għala irnexxiet għaliex Alla ta' don dakinhar. Ħafna snin, xi ftit snin qabel, ta' don u pruvaw iggessjaw x'inhu dan id-don li ta' lill-Knisja tiegħu. L-istamperija. Il-printing press. Fejn qabel il-Bibja kienet tiġi kkupjata biex tikkopja Bibja ddum seklu. U biċċa xogħol enormi. U tinbiqa għas tissib. Issa bil-printing press, Johannes Gutenberg fil-Ġermanja, l-ewwel ktieb li ġie stampat fid-dinja l-Bibja mqazza. U kien hemm xi ħadd qal l-istamperija se tkun il-giljottina tal-Papa. U hekk kienet. Kemm kien ilu jaħbija u konċilju wara konċilju jisħet il-dawk illi jinstabu fil-pussess, tinsab il-Bibja fil-pussess tagħhom jew jaqraw mingħajr permess tal-isqof. Sekli twal! Alla tal-istamperija, il-Bibja tiegħu, l-iskrittura tiegħu ħarġet għall-bera ħadd ma jista' jresistiha. Luteru sab sa ċertu punt is-sodda mifruxa. Il-Bibja li hu qaleb għall-Ġermaniż seta' faċilment għandara ma' kullu imkien. U n-nies riduha, kienu miklubin għalija, kienu mċaħdin ħafna. U l-istess Samuel William Tyndale, illi kellu jaħrab mill-Ingilterra nariku 8 ried joqtlu, għax ried jaqleb il-Bibja l-Ingliż. U meta tkellmu wieħed isqof li kienet jiekol miegħu dakinhar, u għallu dil-ġennata tiegħek li tipprova tihom il-Bibja bl-Ingliż lin-nies. Għallu jekk Alla jrid qabel ma jgħaddu ħafna snin. Tifel jaħrad fl-għalqa għad ikun jaf ħafna aktar il-Bibja minnek. U hekk ġara. Kellu jaħrab mill-Ingilterra mar fil-Belġju, hemmhekk traduċa l-Bibja għall-Ingliż, daħħalha f'pajjiżu dal-imbierek Tyndale, bniedem qaddis tal-biża'. Daħħalha f'pajjiżu bil-kontrabandu mal-merkanzija bil-moħbi u bdiet hemm jiġi l-istejqien. L-aħwa ma tafux x'għandkom f'idejkom, ma tafux x'għandkom f'idejkom. Jekk intom tħallu ġimgħa tgħaddi, minn ma tftuha kuljum u tirriflettu fuqha u titolbu fuqha. Għax ngħidilkom li wkoll id-disgwid u n-nuqqas ta' ftehim li hemm bejn denominazzjoni għaliex ma nafux l-iskrittura sewwa, ma nafuhiex sewwa. Biex aħna il-Knisja ta' Kristu tieqaf u tkun b'saħħitha
jeħtieġ li nkunu mitmuwa regolarment. Mhux naqriet, imma bl-abbundanza mill-kelma tal-Alla, bl-abbundanza. Hemm illi tiġri mbagħad l-istejqien, ir-revival. L-aħwa hemm lezzjoni oħra li nara fil-iswa tal-Knisja. Alla dejjem għandu l-fdal tiegħu, ir-remnant, bl-Ingliż remnant. Fdal. Kristjaneżmu huwa mfrux, però ħadd ma jgħid li kull min tagħammed jew kull min jisseħ Kristjan u Kristjan. Ġesu l-għonet jgħid li mhux kull min jgħid li mulej se jidħol fis-Santa Smawit, ma min jagħmel ir-rieda missieri. Alla dejjem għandu l-fdal. Dak il-poplu ċkejken tiegħu. Fil-Iżajija kapitlu 1 li qrajna dal-għodu. Jgħid li kieku l-mulej tal-eżerċitu ma ħallilniex fdal żgħir. Konna insiru nixbħu lil Sodoma u Gomorra. Bliet pagani xxellerati. Illi Alla kellu jeqridhom ma wiċċ l-art. Imma Alla ħalla dak il-fdal u l-bqija ara kif indirizzhom Alla lill-bqija tal-Lut. Kienu jiftaħru l huma poplu tal-Alla, per kienu nies ħżiena. Kif jindirizzhom? Isimgħu kelmet il-mulej, o ħakkiema ta' Sodoma! Intom li qed tiftaħru intom il-poplu tal-Alla. Alla qed iżgħidulkom ħakkiema ta' Sodoma. U dik li naraw ukoll fil-iswa tal-Knisja. In-nies li pretendew li huma l-ħakkiema fuq il-Knisja kienu l-ar nies fil-Knisja. L-ar nies illi ħamġu l-isem tal-Knisja. Mur tkellem għal-Maomettani l-lum jibdew jisemmulek il-ħmieġ u d-drenaġġ illi jafu bosgu li jafu bih. Ħakkiema ta' Sodoma. X'tiswi l-kotra tas-sakrifiċċji tagħkom jgħid il-mulej. Jiena mxabba bl-offerti maħruqa tal-kbiex, bix-xaħam tal-bejjem imsemna. Jien ma joġobniex id-dem tal-oġġiela u tal-ħrief jew tal-bdabat. U vera, il-Knisja medjevali kienet knisja li ħsiba biex tagħmel sakrifiċċju, sakrifiċċju wieħed wara l-ieħor, qudiesa waħda wara l-oħra, fuq l-artal maġġur, fuq l-artal l-oħra, qudiesa ħin kollu, sakrifiċċji ħin kollu. Wara qed jgħidilhom x'iswieli s-sakrifiċċju jekk għandkom idejkom ċabsin bid-demm. Frattant Alla kellu l-fdal. U dejjem għandu l-fdal. U Alla jaf il-dawk li huma tiegħu l-aħwa. Jekk ma tieħdu xejn dal-għodu, ħudu dan. Alla ħadd ma jitħabbih. Alla jaf xejn fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna. Alla jaf min huma l-fdal tiegħu. In-nies riġenerati, in-nies imwielda mill-ġdid. In-nies konvertiti, in-nies li jgħixu niedma minn ġurnata għall-oħra. Ħadd ma jitmasħar b'Alla, ħadd ma jgħaddi biżmien biex nitkellmu b'Malti ċar. Alla għandu l-fdal tiegħu. Nies eżies għalih. Nies eżies. Nies li jafhom bisimhom. Qed norbu li tmiem l-aħwa tant tinkwetawx. Il-tagħlim oħra hija l-fatt li l-Knisja fidila, ħaneġu l-fdal ta' Alla. Dejjem tfittex illi iżżomm sieħma dak li huwa Bibliku. U tarmi l-bqija. Bħalma għamlu r-Reformisti. Ir-Reformisti ma kinux biss rivoluzzjonarji, imma irranġaw. Sabu dar li kienet imkasbra, maħmuġa, kollha ħbut, kollha antikalja, kollha imbarazz ġofija. Tajjeb, bis-soqfa ħajaqgħu u bdew jarmu l-imbarazz, bidlu s-soqfa, bdew ikaħlu, irranġaw, id-dar kważi baqgħet tinaraf li hija l-istess dar, kienet l-istess dar. Ħadd ma jista' jgħidilna li aħna ħloqna x'izma. Irranġajna d-dar u jridu nkomplu nirranġaw għad-dar. Għax hija d-dar tal-Alla li fiha jagħmel l-Ispiritu Santu. U allura dak li huwa tajjeb inżommuh, dak li huwa ħażin narmuh. U finalment ukoll aħwa. Finalment. Mill-iswa tal-Knisja dal-aħħar 2000 sena. Nifmu u naħseb jiena intom ukoll kapaċi tifhmu issa u napprezzaw is-sitwazzjoni kontemporanja. Għaliex illum il-beħ smajna li hemm 36,000 denominazzjoni protestanta. X'waħda din? X'waħda din? Li mhu veru xejn. Mhu veru xejn. Hemm 4, 5, 6 denominazzjonijiet maġġuri, imma mbagħad dak id-denominazzjoni tant hemm differenzi żgħar bejniethom.
Ma fuq hekk ħanitkellmu l-erba' li ġejjin kalla jrid. Il-sitwazzjoni kont nistgħu nifhmu għaliex illum hemm Kattoliċi u Protestanti. U għaliex hemm l-Ortodossi Griegi. Għaliex dis-sitwazzjoni nifhmuha. U allura meta naraw da kollu ejjew ma narmux l-wirt tagħna. Alla tagħna privileġġ. Fil-Kristjaneżmu minoranza aħna. Ma tagħna privileġġ. Li nieqfu sħiħ fuq kelmtu. La l-Ortodossi Griegi ma jagħmlu hekk, la l-Kattoliċi Rumani ma jagħmlu hekk. Nieqfu sħiħ fuq kelmtu. U hemm nimbnew bil-mħabba lejn xulxin, f'kumpassjoni lejn mitlufa. Rridu ngħaddu t-torċa l ħadd ieħor ukoll. Bħalma qal l-Apostolu Pawl fl-ittra tiegħu l-Korintin. Ma peress li għandna l-istess spiritu ta' fidi, skont minn miktub emmint u konsegwentament tkellimt. Aħna wkoll nemmnu. U konsegwentament nitkellmu. Billi nafu li dak li qajjem lis-Sid Ġesu mill-mewt, għad iqajjem ukoll lilna ma' Ġesu u jippreżentana magħkom. Din hija l-inkoraġġament il-kbir li jiġrina xi jiġrilna, finalment Alla għad iqajjimna ma' Ġesu. It-tama li Alla qiegħed qudiemna, tama li ma ġġielniex nistħu, tama li taċċertana li aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li għamlu. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now